U issa fl-aħħar parti tal-programm ser nitkellmu mal-mistinna li kienu magħna u smajna kanzunetti sbieħ ħafna min-naħa tagħhom Xarulu. Kif intom il-luġi li ġi fil-programm, ġifieri inti kważi qadim u għandna magħna il-Josef. L-ewwel ħaġa li tgħidulna għaliex Xarulu minn fejn. Għalinna, mela ma smajtux. kemm inti. Ma jiena l-iskola l-muni dejjem meta ma tifhimx erġa' saqsi u jiena ma smajtx. Għax persi kienet qed tagħmel l-introduction fil-bidu kienet eċitata. Meta tagħhom il-kampari bdew jgħidulna l-fejn Xarulu. Biċċa Ħares ma smajtix. Neħollulu. Għajdulu. Tittafal few biex terġa' tgħidilha ta' xarek. Ħataqbad Xogħol li jsibuni bħala xaru. Xi 11 sena li bdejt hemmhekk kelli xaru nokli jekk dak it-tip. Qalu li xaru. Dat tip. U Lulu Dak it-tip nokli mhix daqs kbira. U mbagħad Lulu. U Lulu Luk jismu. Alright. Issa kontenta x'naf. Daqsek. Ma nafx kemm tal-Lulu ġabruhom birikalla. Rosi, isma'. Il-tieni kanzunetta tagħkom hija kienet fil-fatt hija xi ħaġa oriġinali tagħkom. Iva. Grand Paris għadna ma finalizzajniex, però xtaqna li noħorġu live bħala tune biex. Dak x'kien dak l-istrument? Dakka bażikament huwa mod kif ndoqqu iktar strumenti biex noħolqu textures differenti ta' sound. Jismu kazoo, għaw diversi hemm tal-plastik, hemm tal-ħadid. Jekk tinnota jien qed nuża wieħed tal-ħadid u Luke qed juża wieħed tal-plastik għax huwa daqsxejn iktar matt il-ħoss tiegħu, allura joħolqu distinzjoni. Huwa mod ta' kif tpenġi bil-kulur. Min fejn ġejn ġifieri dan l-istrument mhux ħaġa vvintajtu Le, tista' tixtri. Jissejjaħ kazoo. Kazoo. Okay. Bażikament kanta ġo fih. Ma qatt ma smajtu. Għasjena. Issa jew għax forsi daqqejtu b'mod differenti, ma nħoss li identifikajtu f'xi song li niftakar. Fejn jintuża li żjed bħala kanzuni. Live u hekk, mhux daqshekk fuq recording. Ma mmur xi kunċert. Inti qed kanta ġifieri tkun intonat biex tuża, mhux ġifieri ġest tista' ddoqqu kif tiġi. Kanta ġo fih. Jiddila tisni għalli għadna ma finalizzajniex, jisek għattajt jien noħroġ b'nofs il-ħwejt jew bla mejka. Mhux il-każ. Għara kemm nigwita kien. Mhuwiex il-każ, il-biċċa hija li fiha ħafna elementi din is-song. Grand Paris fiha pereżempju l-ewwel biċċa fil-verità hija bil-vjolin. U qed nagħmluh bil-kazoo. Mbagħad it-tieni biċċa li qed idoqluk huwa bil-kazoo fuq ir-recording ukoll, però fiha upright bass, double bass, dak it-tip ta' ħsejjes u drums. Kif tibdlu il-leħenek, dak ġobni ġifieri ara kemm dam il-proċess biex saret din. Bdejnija fl-aħħar tas-sena Deċembru. fil-vaganzi tal-miliet. Stidinna lil Rajna Bela u lil Merkur Bruzuttil fuq drums. U il-prim violin tal-Orkestra Nazzjonali Marcellina Ġus. Ġus ukoll change id-darba. Dawla ġus. Dejjem nexxu la ġus, dejjem nexxu. Jiena ġus, Kena l-sera ġus ukoll nixtieq Tinżommu kamilleri bil-preżenza biss. Għax b'xarek le. Issa ħanibdlu l-isem. Ħanamluħ qara twil. Ek naħseb. Xtaqt niġbed naqra l-attenzjoni wkoll għax kont tgħidilna li l-gitarra milta inti hekk. Illi inti tibni l-gitarri wkoll hu. Interessanti. Fil-ħin liberu li kolli nimpoġġi l-efforts tiegħi fuq tiswijiet, gitarri mkisrin u affarijiet minn dawn, servicing ġenerali u bħal żmien sena l-estate dik l-aħħar waħda li bnejt. Kienet xi ħaġa ta' challenge kbir, kont in-żmien ngħid minn żmien l-iskola qabel ġifieri li rrid nagħmilha. Għax huwa mudell magħruf bħala man-nies tal-għana li huwa gitarra Maltija. Fil-verità ġifieri oriġina minn post l-Amerika, ġifieri jgħidulu harp gitar. U nirridiżinjah u nagħmlu moderna adattata għal żminijiet tal-lum b'materjal ta' kwalità u hekk, qed tifhem? Ġifieri dak it-tip ta' aħna Maltin imma ejja nimpruvjaw. Prattikament tagħmel l-esperjenza ta' artist full to the full inti. Bil-istrument kollox. Il-pjanijiet li ġejjin għal dan is-sajf. Naħseb ħafna pjanati, aħna dik it-tip ta' band li ma nifqu qatt. Għankomplu niggigjaw u koll, nirrilisjaw issa song f'event.
inti tkun off mill-iskola x'aħna nerġgħu nfakru li inti l-unika raġel kien baqgħet li ġo moħħi dik. Off fil insomma, fis-sajf xorta naħdem u nkompli ma' tfal, ġifieri. Tajb li ngħidu dedikat ħafna. Darba tkellimna fuq. Ħafna. Imma s-sajf għal-mużika naħseb b'xi mod, mhux għax biex ma jkunx opportunitajiet ta' ma fis-sajf bl-attivitajiet huwa naqra forte. Ġifieri bla ma trid. Għandek l-affarijiet jgħinuk. L-element eżempju tat-temp hija waħda minnhom. Veru tkun isħana u hekk. Konna attivitajiet barra. Eżatt. U ħatkunu parti minn attivitajiet barra. Fil-fatt ħankunu qegħdin mistednin fl-ewwel serata tal-Beland Music Festival ta' Żejtun. Nixtieq nirringrazzjahom minn hawnhekk tal-istedina. Ħanamlu set bħala support lill-band oħra jisimha Milkme u l-Airport Impressions li huma ħbib tagħna kollha ġifieri aħna naħdmu flimkien u hekk. U hija esperjenza sabiħa ħafna lina li nkunu nistgħu nilħqu iktar nies. Mela. Tifhem biex waslu kif tinnota hija daqsxejn mużika differenti, nippruvaw nagħmlu kemm dik l-spice. Spice Lab version, Proset tassew, aħna wasalna fl-ħar, pero issa intom ħadduqna l-ħar kanzunetta minna ħatakom, illi ser tkun? Medli, proset. Aħna bħala ringrazzjament għalli ġejtu ser natukom 2 tickets. Konvinda li ħatħdu pjaċir tmorru taraw logħba rugby. Tal-ġen. ħajlabu Malta fil-fatt. Kontra l-Svezja. Kontra Switzerland, Svezja, tiġi bil-Malti. Svizzera. Dejjem gerfixxa. Jien ma konx tajjeb fil-ġeografija ġifieri ma din. U ser issir il-Hips Stadium nhar is-Sibt li ġej fis-satejn jien hemm ħankun. Proset. Irrid ma rridx jien ir-raġel jgħodni m'hemmx tagħmel. U ħanibatukom tarawha, konvinta li ħadd apprezzaw it-talent tagħhom u ħadd pjaċir xi differenti. U nħeġġu lilkom li tmorru taraw u tissapportjaw il-Malta. Proset. Di waħda minn dawk il-lobbiet li tmur naqra qabel biex toqgħod pjaċir il-baż għax il-baż li jiġi krejat. Tal-banda u hekk. Tal-banda, kulla vera sabiħa. Vera, wasalna fit-tmiem u qed jabta minn ħafna sinjali, fil-fatt Marija nixtieq ningrazzjakom għal darba oħra u ringrazzja lilkom Pauline u Claire, grazzi ħafna u lilkom Marija ġennintni. Marija ġennintni. Mhux vera, miskina. Ħana dwar il-klamra, ħanerġgħu niġu.